Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Alleluja. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Alleluja. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu quddiem bana traddi l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej sultan kbir fuq l-allat kollha, fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma ċaċet il-għoljiet, tiegħu il-baħar għax u għamlu, tiegħu l-art għax bidej ħsaret. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxtaħtu quddiemu, arku btejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex u Alla tagħna waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisel u jiena qed qalbu mħassra dan il-poplu, triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Kristu u s-Sultan tal-Apostli ejjew nadurawh. Kjoġobkom nieħdu l-karti fidejna ħalli issa ngħidu it-tifħir ta' sbieħ il-jum. Min sajjiet ta' ħut il-baħar sirt sajjiet l-erwieħa l-Kristu Sant'Indrija biex bik tiegħek mill-imwieġ tal-emmer fana. Int u Pietru tas-sew aħwa sa fil-mewt Ħristu tixtiebħu, fart nissiltu it-tnejn dem wieħed u b'mewt waħda tlajtu s-sema. Aħwa kbar bil-ġieħ mimlija l-istess glorja tistħoq ilkom ta' missirijiet il-Knisja u ta' wliet salib li mallem. Int bħal dawl sabiħ tal-ħajja ġbidt warajk lil ħukant Kristu, uri lilna wkoll it-triq tas-sema li lna msejkna fil-vjaġġ tagħna. Bħal ma ħdimt maħuk minn qalbek, hekk issa l-Knisja kollha biex jingħaqdu sħiħ bejniethom merħla waħda l-koll taħt Pietru. Raġel wisq għażiż għall-Kristu, ħeġġeġ fina nar l-imħabba, sa ma nidħlu fartilena biex għal dejjem l-art insebħu. Ammen. Wieħed mit-tnejn li marru wara l-mulej kien Indrej u xmum Pietru. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik imxenna jiena bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela u jgħannilek fommi b'xoftejn ferrieħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, inti tweżinni bil-leminija tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien, wieħed mit-tnejn li marru wara l-mulej kien Indrej u xmum Pietru. Indrej kien għażiż għall-mulej bħal fwieħa li taxxaq. Bierku emejjel kollha tal-mulej il-mulej faħruh u olluh għal dejjem. Bierku anġli tal-mulej il-mulej, bierku smewwiet il-mulej. Bierku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema l-mulej, bierku setat kollha l-mulej. Bierku xemx u qamar il-mulej, bierku kwiekeb tas-sema il-mulej. Bierku xita u nida kollha l-mulej,
Bierku rjieħ kollha il-mulej. Bierku nar u sħana il-mulej, bierku bard u ksieħ il-mulej. Bierku nida u borra il-mulej. Bierku silġ u bart il-mulej. Bierku ġlata u silġ il-mulej, bierku l-ħili u ġranet il-mulej. Bierku dawl u dlam il-mulej. Bierku beraq u sħab il-mulej. Ħad bierek l-art il-mulej, ħad faħru tolliħ għal dejjem. Bierku muntanji u oljiet il-mulej. Bierku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Bierku ejjun il-mulej, bierku ibħra u xmajjar il-mulej. Bierku ħud kbir u kull ma jżeċ fl-ilma il-mulej. Bierku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Bierku bejjem u imrieħel kollha il-mulej, bierku u liet il-bnedmin il-mulej. Bierek Izrael il-mulej, faħruh u olluh għal dejjem. Bierku assisin tal-mulej il-mulej, bierku għaddejja tal-mulej il-mulej. Bierku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Bierku qaddisejn u intom ta' qalbhomli il-mulej. Bierku Ananija, Azarija u Misael il-mulej, faħruh u olluh għal dejjem. Imbierku l-missier u l-iben u l-Ispiritu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbierek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Flimkien l-antifona, indrej kien għażejs għal mulej bħal fwieħa li taxxa. Sibna l-Messija għal indrej l-ħuħxmun u ħadu għan Ġesu. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħaj jifraħ Izrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħaj faħru bisfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lil fqajrejn bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen is-slaten tagħhom, birbejt tal-ħadejt il-kbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan u ġieħ għal-ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien sibna il-Messija qal indrej lil ħuħxmun u ħadu għand Ġesu. Mill-Ittra ta' San Pawl lill-Efesin. Ma tkomx aktar barranin u orba, immintom ċittadini flimkien mal-qaddisejn u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sissien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu hu il-ġebla tax-xewka, fih il-bini kollu marbut sewwa jitla f'tempju qaddis fil-mulej, fih intom ukoll fl-Ispiritu timbnew f'dar fejn jgħammar Alla. Int tqedhom kapijiet fuq l-art kollha. Int tqedhom kapijiet fuq l-art kollha. Ifakru l-isem tiegħek mulej. Fuq l-art kollha. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Int tqedhom kapijiet fuq l-art kollha. Insellimlek Salib Għażejs, il-qaddixxibru ta' Kristu li mgħallem tiegħi li fuqek ħalla ħajtu nqumu bil-wieqfa nroddu s-salib biex ngħidu flimkien il-Benediktus. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi fom il-profeti qaddisa tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha
bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-Oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Kirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-Oli iż-żjara tax-xemx tila. ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien l-antifona. Insellimlek salib għażejs, il-qaddix-xiblu ta' Kristu li mgħallem tiegħi li fuqek ħalla ħajtu. Ħuti eżis bil-ħidma tal-Apostli sirna werrieta tas-sema nroddu ħajr lil Alla għal ġid kollu li tagħna u ngħidulu Flimkien lilek tfaħħar mulej il-ġemgħa tal-Apostli. Infaħruk mulej għax permezz tal-Apostli għaddejt lilna il-mejda tal-ġisem u d-dem tiegħek. Li bijhom tajjixna u ssaħħaħna. Infaħruk mulej għax l-Apostli ħejjew għalina il-mejda tal-kelma tiegħek. Li bija nimtlew bid-dawr u l-ferħ. Infaħruk mulej għax fuq l-Apostli bnejt il-Knisja qaddisa tiegħek. Li fija il-koll ninaqdu f'ġisem wieħed. Infaħruk mulej għax bl-Apostli tajtna l-ħasil tal-Magħmudija u l-indiema. Li bih nitnatfu minn dnubietna kollha. Ejjew issa nagħmlu l-qalb u nitolbu kif għallimna l-mulej innifsu u ngħidu Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Miċċa kontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant'Indrija li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina qudiemek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jibarikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-lum il-Knisja qiegħda tagħmel il-festa tal-Apostlu Sant'Andrija. Waqt li qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Pawla u Anġlu Mejla. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Narfu li l-mulej ġej propju biex jurina imħabtu. Nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier mulej ħniena. Int li ma stmerrejtx issir bniedem bħalna fil-ġuf ta' Verġni, Kristu ħniena. Inti lena u il-paċi ta' dawk li jilqawk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Miċċokon tagħna mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant Andrija li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina quddiemek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Jekk inti tistaqar b'fommok Ġesu u l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqar b'xufteħ biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemm għażla bejn Ludi u Grieg u s-sit ta' kulħadd u għani ma' dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Imma kif jistgħu isejħu lil dak li ma jemmnux fih? Kif jistgħu jemmnu f'dak li ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx? Kif jistgħu jxandrulhom jekk ma jkunux mibgħuta? Bħalma hemm miktub, kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd għata l-kelma tal-Evanġelju. Iżajja ħabbar, mulej, min emmen il-kelma li sema minn għandna. Il-fidi mela tiġi mis-smieħ u s-smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Imma ngħid jien jaqgħu ma semgħux, żgur li semgħu. L-Iskrittura tgħid leħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom laħqet truf id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kollha jasal leħinhom, mal-art kollha jasal leħinhom. Ismawiet ixandru l-glorja ta' Alla, emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilea li maħżew saħwa xmun jgħidulu Pietru u ħoħ Indrej qegħdin jixtru ixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu ixbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm, rażew xtaħwa oħra, ġakbu ta' Zebedew
u ħuħ Ġwanni edin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew isewwu iġbieħ tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kollha jasal leħinhom. Hekk irrispondejna llum f'din il-festa għażiża ta' Sant'Andrea, salm kelmiet ta' salm li jfakkarna fil-missjoni li wettqu l-Apostli. U l-leħen tagħhom x'wassal. Nindunaw ftit bid-differenza. Mal-art kollha wasal leħinhom mhux il-kelma tagħhom. Għax huma l-Apostlu huwa biss leħen li jwassal il-kelma ta' Alla li jissalva lil bniedem. L-Apostli ma waslux il-kelma tagħhom, imma waslu dik il-kelma kif rajna fil-Vanġelu li huma semgħu u wettquha qabel ma xandruha. Ejja warajja, irħew kollox u marru warajh. Tgħid jienu int kapaċi nagħmlu din. Għax il-mulej għadu jsejjaħ eżies. Il-mulej għadu jsejħilna bil-mod kif. Mhux biex nagħmlu x'affarijiet kbar, imma biex fil-ħajja tiegħi ta' kuljum jiena nuri bil-mod li ngħix, nuri inkun xut, għax dik li tfisser ukoll martri tfisser xut, inkun xut ta' dak li nemmen. Inkun xut bid-deċiżjonijiet li nieħu ta' dak li jien nemmen fi Kristu u nuri bid-deċiżjoni tiegħi bl-għażliet li jiena nagħmel li hija l-kelma ta' Kristu li tmexxini u ta' ħadd aktar. Jew nitolbuh din il-grazzja għal Sant'Andrija li mhux biss xandar u wassal il-kelma ta' Ġesu għas-salvazzjoni tal-bniedem, għax il-bniedem li jilqa' l-kelma ta' Ġesu huwa salv. Min jilqa' l-Kristu f'ħajtu huwa salv, għalilna San Pawl fl-ittra tiegħu. Huwa Kristu li jsalvana. Ma jiddependi jien kemm jien nilqgħu jew le. Nitolbuh il-Sant'Andrija biex aħna wkoll narfu, inwettqu u ngħixu fil-konkret tal-ħajja l-għażliet li nagħmlu. Ħajkunu dejjem għażliet imdawla, immexxija, mibnija fuq il-kelma ta' Ġesu. Ħuti jew niftħu qalbna għal Alla li l-ħin kollu jsejħilna b'imħabba u paċenzja qiegħed jistenna t-tweġibiet tagħna. Nitolbuh u ngħidulu mulej ħares lejn uliedek, mulej ħares lejn uliedek. Għall-Knisja ta' Kostantinopli li tqim l-Apostlu Sant'Andrija bħala patrun tagħha sabiex faqda mal-Knisja ta' Ruma tkun sinjal tal-imħabba u l-ħnina ta' Alla għal bnedmin nitolbu. Għal mexxija tal-popli sabiex iwieġbu b'responsabbiltà għal bżonnijiet tad-dinja tal-lum u narfu jibnu id-deċiżjonijiet tagħhom imdawla mill-kelma ta' Kristu nitolbu. Għal Kattoliċi u l-Ortodossi
sabiex fil-ħidma pastorali tal-knejjes tagħhom juru l-attenzjoni partikolari lejn dawk kollha li fis-soċjetà qegħdin isofru il-faqar u s-solitudni. Nitolbu għal din il-komunità nisranija sabiex fuq l-eżempju ta' Sant'Andrija hija wkoll tirrispondi għas-sejħat ta' Alla u tagħti xhieda b'imħabba tal-fidi tagħha fi Kristu. Nitolbu. Qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu Sant'Andrija biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek. Għamel li bit-talb tiegħu tispiċċa l-firda bejn l-insara u l-Knisja kollha faqda waħda u sħiħa ħatħaffef ferħana lejn is-saltna tiegħek bi Kristu Siedna. Itolbuhu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa l-offerti tagħna fil-festa tal-Apostlu Sant'Andrija u għamel li bijhom inkunu noġbuk u nitqawwew fil-ħajja tal-grazzja bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti ir-raj ta' dejjem, ma tħallix weħda il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarrisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirgħuha dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rad ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal:
ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċa ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu ħatiġi fostna verament is-saltna ta' Alla. Nitolbu il-grazzja tal-Ispirtu li aħna nilqgħu u ngħixu il-kelma tal-Sidna Ġesu u għalhekk ngħidu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni ħajja ta' dejjem.
Il-mulej ġiem għadda fostna, semmalna leħnu. Lesti biex aħna bħal Sant'Andrija u sħabu l-Apostli inħallu kollox u nimxu warajh. Ija uħuti Jeżis, fiskiet ta' qalbna nintebħu bil-preżenza tiegħu. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek li rċivejna mulej jimlina bil-qawwa biex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrija inġorru fina il-mewt ta' Kristu ħalli jistħoq ilna ngħixu miegħu fil-glorja u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom li l-lejla fis-6:15 ikun hawn it-talba tas-salmi tal-għasar bat il-Quddisa u fl-istess ħin fis-6:30 isfel fis-sala, partikolarment għalikom li ġa smajtu l-Quddies, inħeġġixkom biex tiġu għal laqa ta' formazzjoni Marjana. Il-laqa tieħu madwar 3 kwarti mhux aktar. Għalhekk nitolbu ejjew ninaqdu għal dawn il-laqat nieħdu sehem ħalli verament id-devozzjoni Marjana tkun devozzjoni mimlija u mibnija fuq kollox fuq il-kelma ta' Alla. Marija tgħallimna ngħixu il-kelma. Ngħidu flimkien 3 Avamarijiet. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.